Nhar it-tnejn il-prezz ta' diesel u l-petrol se jorħos b'4 ċenteżmi. Min euro u 42 ċenteżmu il-prezz tal-petrol se jkun qed jinżel għal euro 38 ċenteżmu kull litru. Il-prezz tad diesel se jorħos minn euro 35 ċenteżmu għal euro 31 ċenteżmu kull litru. Il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi spjega kif dan seħħ wara li l-kumpanija Enemed għalqet numru ta' transazzjonijiet internazzjonali. Aħna gvern proattiv u flimkien mal-Enemed ħdimna u għamilna ħilitna biex il-prezzijiet jorħsu. L-Enemed din il-ġimgħa għalqet il-prezz tal-petrol u diesel permezz ta' international agreements u permezz tagħhom il-prezzijiet se jorħsu b'4 cents minn frar. Il-prezzijiet se jibqgħu jorħsu fix-xhur li ġejjin u se nkunu qed nagħmlu announcements iktar il-qudiem. Ir-roħs ta' nhar it-tnejn se jfisser li l-petrol ikun raħas għas 7 darba tul din l-amministrazzjoni u l-prezz tad-diesel se jkun raħas 5 darbiet. Ir-roħs fil-prezzijiet tal-fuel tħabbar fl-istess jum li fih il-prezz internazzjonali taż-żejt tela bi 8%. Il-Ministru tal-Enerġija fakkar kif fl-2008 il-prezz internazzjonali taż-żejt kien niżel b'51%, iżda l-prezzijiet tal-fuel u tad-dawl u l-ilma żdiedu b'20%. Il-Ministru Mizzi spjega wkoll kif illum il-Partit Nazzjonalista jikkwota prezzijiet li ma jirriflettux ir-realtà tal-prezz internazzjonali. Simon Busuttil qed ikun amateurish ħafna, kien hemm kummenti fil-gazzetti lokali dwar dan kollu. Ikkwotanna prezz li huwa 20% iktar orħos milli hu fir-realtà llum. Dan mhuwiex ma jirriflettix is-suq internazzjonali, apparti minn dan kollu, nesa Simon Busuttil li hawn Malta nixtru bil-euro u mhux mid-dollar.